Fil-konferenza stampa tal-lum tkellimt fuq diversi ġrieħi li qed joqtu lis-soċjetà tal-lum fost dawn hemm id-droga u solitudni. Bħalla Caritas, x'qed tagħmlu u x'tixtiequ taraw li jsir dan ir-rigward? Il-droga kienet u ħad tibqa' magħna, hija realtà fil-ħajja umana. Ovvjament bħalissa qed naraw żieda ta' nies li jużaw il-kokaina u żieda ta' nies li jużaw il-kannabis. Fil-kamp ta' droga Caritas hija taħdem għal snin twal fuq minn 30 sena, hemm kollaborazzjoni anka tru benefatturi mal-awtoritajiet mal-gvern, firxa ta' servizzi varji għal persuni għandhom bżonn problemi ta' droga. Però bħalissa qed tinbena dar apposta għal żgħażagħ minorenni li għandhom diffikultà serja. Jiġifieri dak ħajkun il-pass li jmiss f'dik li hija l-qasam tad-droga. Fir-realtà tas-solitudni din hija sfida tas-soċjetà tagħna li qed tidher u tolli rasha iktar fir-realtà tal-lum. Għandek nies li huma iktar aljenati minn xulxin, forsi hemm nies li hemm qegħdin bil-ħajja tagħhom biex jippruvaw ilaħħu u qisu jinqataw minn dik l-attenzjoni li jagħtu lil xulxin. Eżempju huma pereżempju l-anzjani li jibatu għax il-familjar tagħhom ma jmurx jarawhom jew tilfu l-familja tagħhom. Xi ħadd li għadda minn xi kriżi bħal xi separazzjoni jew xi domestic violence u qed jipprova jsib il-ħajja tiegħu. Ovvjament ir-respons kulħadd għandu responsabilità tiegħu, l-awtoritajiet għandhom responsabilità kbira, però kull ċittadin għandu wkoll ir-responsabilità li jara madwaru n-nies li huma fil-bżonn u jipprova jagħti naqra iktar. Hawnhekk mhux qed nitkellem fuq li tagħti l-flus, imma li tagħti mill-ħin tiegħek, li tagħti każ lil min huma dwarek. Jista' tkun xi ħaġa sempliċi, hemm anzjan pereżempju fuq tal-linja u ħadd ma għamlu. Di forsi qabel konna naraw iktar ma konniex tiġri spiss, imma llum niltaqgħu magħha. Allura kemm l-awtoritajiet iridu ġew ir-responsabilità tagħhom, però wkoll kull ċittadin biex ħadd ma jbagħti waħdu.